Lejlet il-vot fil-Parlament dwar il-budget, il-mexxej Laburista Joseph Muscat qal li l-Oppożizzjoni ma tafx se jiġri tnejn fil-għaxija. Madankollu se tibqa' mixja b'serenità u tranquillità kif għamlet b'konsistenza matul dawn l-aħħar xhur. Is-serenità għal Joseph Muscat tiġi mill-fatt li l-moviment li jinbena madwar il-Partit Laburista qed jilqa' nies differenti minn kull sfera tas-soċjetà illi flimkien jagħmlu tim maqut lesta r-responsabbiltà. Appella biex jiġri x'jiġri fis-sigħat li ġejjin kulħadd iżomm it-tranquillità għaliex se jkun hemm min jipprova jipprovoka. Il-mexxej Laburista saħaq li l-Gvern ilu żmien twil jaqbeż minn kriżi għall-oħra. Għalkemm kien jaf li għandu ħafna problemi, Lawrence Gonzi jipprefera li jtawwal għal Joseph Muscat u dan issarraf biss f'telf ta' żmien għal pajjiżna. Meta kellu għażla bejn Austin Gatt u l-istabilità tal-pajjiż, il-Prim Ministru għażel lill-Austin Gatt. Għażel lill-Austin Gatt u iffaċċjat minn dan kollu qiegħed bir-responsabbiltà jipperikola l-istabilità ta' pajjiżna. Għalhekk hija biss tort tal-Prim Ministru. Il-mexxej Laburista saħaq li t-tnejn fil-għaxija l-Oppożizzjoni ser tkun qed tivvota kontra l-budget għaliex il-Prim Ministru dawwar dan il-vot f'wieħed ta' fiduċja fieħu fil-Gvern li jmexxi u l-Partit Laburista m'għandux fiduċja la fil-Prim Ministru u lanqas fil-Gvern. Fl-istess ħin il-Gvern għamela wkoll impossibbli għall-Oppożizzjoni li tivvota favur il-budget għaliex kontra l-prinċipju tal-ġustizzja soċjali b'daqqa ta' pinna il-Ministru Tonio Fenech impona l-income tax fuq dawk li jaqilgħu paga minima. Min-naħa tiegħu Gvern ġdid ineħħi din l-income tax minn fuq dawk li qegħdin fuq il-paga minima. Biex nibnu middle class ġdida ġewwa pajjiżna, il-fqir li żgħir lil min għandu minimum wage mhux noħdulu iżda ntuh lura. Intuh ħalli u i wkoll ikunu suċċess fis-soċjetà tagħna. F'ħażabbar il-mexxej Laburista qal li l-Gvern m'għandux isib problema li jagħti ż-żieda l-għoli tal-ħajja lil ħaddiema taċ-ċivil għaliex din diġà hija inkluża fil-ftehim kollettiv. Qal li anke l-għaqdiet ta' min iħaddem huma favur li din iż-żieda tingħata wkoll fis-settur privat b'effett mill-ewwel ta' Jannar. Iżda lil Gonzi PN iwissih. Jekk min għalih il ħajoqgħod jilgħab logħob bl-istabilità ta' pajjiżna, jekk min għalih li ħajoqgħod jilgħab logħob billi iżomm lura milli jingħataw żidiet fil-pagi jew żidiet fil-benefiċċji, Gvern ġdid immexxi minni ħajkun qed jagħti immedjatament blura mill-ewwel ta' Jannar 2013 dawn iż-żidiet kollha kemm huma. Gvern ġdid iġib ċertezza u stabbiltà u kien għalhekk li qal li jżomm il-qafas tal-budget. Joseph Muscat qal li forsi l-Partit Laburista kien ikun aktar popolari li kieku qal li se jwarrab kollox, iżda din kienet tkun mossa populista u irresponsabbli. Waqt li wera t-tama tiegħu li l-Gvern ħa lezzjoni minn dak li ġara s-sena li għaddiet wara l-budget, il-mexxej Laburista fakkar li l-Kummissjoni Ewropea kienet spiċċat talbet lill-Gvern biex inaqqas l-ispiża tiegħu b'40 miljun euro. Mal-Unjoni Ewropea, Gvern ġdid mhux interessat li jiddiskuti x'kellu jsir qabel, iżda interessat iħares lejn il-futur, lejn ekonomija li tikber u li tilħaq lil kulħadd.